Wara li ġimnied ir-rapport A Better Social Return,Il-Ministeru għas-Saħħa se jkun qed iniedi grupp ta' ħidma biex jevalwa r-rapport dwar il-qagħda illi jinsab fiha l-Isptar Mater Dei u jiddiskutih mal-stakeholders involuti. Dan ir-rapport ser jgħin sabiex jagħtina l-punt ta' tluq u joffri opportunità għal diskussjoni nazzjonali biex nikkonsolidaw aktar ħidmietna fis-saħħa sekondarja u nwittu it-triq għal soluzzjonijiet aktar dejjema. Iżda l-Gvern mhux se jistenna r-riżultati ta' dawn l-evalwazzjonijiet biex jieħu azzjoni immedjata fejn meħtieġ. Il-pożizzjoni tal-Gvern hi li nsibu soluzzjoni dejjema biex ikollna sistema ta' saħħa li tkun b'xejn ta' kwalità għolja u f'waqt. Iżda fuq kollox sostenibbli għal ġenerazzjonijiet ġejjena. B'sodisfazzjoni il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia nota li punti mqajma fir-rapport diġà qed jiġu indirizzati minn dan il-Gvern. Il-Ministeru għaddej b'ħidma dwar żewġ rapporti oħra separati, wieħed intenzjonat biex jagħti stampa ċara tal-qagħda fil-qasam tas-saħħa u ieħor bilan li titħejja strateġija snin li ġejjin mill-2015 sal-2020. Barra minn hekk twaffqu żewġ bordijiet ta' investigazzjoni li għandhom jindirizzaw skorrettezzi. Il-Ministru appella l-kunsens dwar il-qasam tas-saħħa u għal soluzzjonijiet fit-tul. Issa li flimkien mal-John Report għandha wkoll ir-rapport ta' John Dalli għandha pont ta' tluq akbar għal Mater Dei. Għal diskussjoni matura, għal dialogu li ser isir ma' working group u li fit-terminu ta' żmien jippreżenta femtu il-Ministeru tas-Saħħa għall-aħħar evalwazzjoni u deċiżjoni determinata politika. John Dalli min-naħa tiegħu sejjaħ għal bażi komuni bejn iż-żewġ partiti politiċi ewlenin biex jiġu indirizzati l-problemi fl-Isptar Mater Dei. Sar li hemm bżonn jitrażżan l-intħil politiku fit-tmexxija tal-isptar. Osserva li eżerċizzju dwar l-ispiża f'Mater Dei tnieda mill-ġdid wara li dan ġie abbandonat fl-2010 l-ebda raġuni partikolari. Innota li d-Dipartiment tal-Account se jerġa' jiġi organizzat konformi ma' standards internazzjonali. Is-sistemi eżistenti tal-IT se jiġu riveduti u jinkorporaw is-sistemi kollha fil-qasam tas-saħħa. Ir-rapport jisħaq li ħaddiema fl-Isptar Mater Dei jeħtieġ jifhmu li jagħmlu parti minn organizzazzjoni. Sabiex tiġi indirizzata l-lista ta' stennija fl-isptar hemm bżonn jiġu analizzati ħtiġijiet f'kull speċjalità. Hemm bżonn jiġu kkunsidrati t-tendenzi tal-passat u l-bidliet fil-kamp mediku. Hemm bżonn ukoll benchmarks internazzjonali u li jiġu indirizzati mill-eru il-problemi ta' persuni li jibqgħu jinżammu fl-Isptar Mater Dei għal raġunijiet soċjali.